Spiritus Santu eja fina, raċ ta' dawl għaddisa tina, xerret fruħna f'mismawiet. U missir il-fuqra tijak, inti ġib id-doni miegħek, tani b'dawlek qalblu liet. Inti l-aqwa faraġ tagħna, fiku lena x'jien tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa r-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wisq trażanna mill-għajnejn tix-xotta d-dmugħ. U dawl ħini ta' qdusija, nitolbuk li bik memlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li mexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emil. Nadda f'kull fejn hemm mitbajja, fejn hemm nixfa riġġa l-ħajja lill-miġruha tiħfej għana. Rattab fina l-abusija, għati lill-berdin l-bżulija, għin fit-triq lill-minbeżana. Għati s-seba doni tijak, lill-min jimxi fidil miegħek u li fik jistriħ kulħin. Għati l-kull virtu sabiħa, ħlas ta' salvazzjoni s-sieħa, għati l-ġenna li t-tajbin. Amen.